il-bejja tassu għandhom jiġu mejjuna biex il-negozju tagħhom imur aħjar. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia li l-erba' dar lill-bejja tal-Monti ta' Birkirkara u dawk li kienu qed jixtru mill-istess post. Ix-xogħol mhux sejjer tajjeb u n-nies li qegħdin f'dan il-mistier f'dan is-settur qed iħossuha, qed ibatu u rridu naħsbu kif nistgħu b'xi mod jew ieħor nagħtu lok ta' għajnuniet il dan is-settur. Minn għand dawk il-iltaqa' magħhom fis-suq ta' Birkirkara, il-kamp tal-Partit Nazzjonalista sema wkoll il-menti dwar il-latrina pubblika li ilha l-madwar sena u nofs magħluqha, post li kien użat kemm il-bejja kif ukoll mix-xerrejja biex jaqdu l-bżonnijiet naturali, iżda li jissuma sfurzati jmorru bil-ħarba u kontra r-regoli biex jiqdew mit-toilets taċ-ċentru tas-saħħa. Servizzi essenzjali li qiegħed wara l-Knisja li qiegħed f'nofs fejn jiġu dawn in-nies kollha pratikament ta' kuljum mhux qed jaħdmu abbandonati u għat tal-mis ħtija li ilhom hekk għal xhur sħaħ. U anke fiċ-ċentru tas-saħħa wieħed isib situazzjoni partikolari fejn il-pazjenti għattaw ħin twil jistennew biljett f'idejhom sakemm imiss iċ-ċans tagħhom. Qed nonqsu lin-nies tagħna, qed nonqsu lill-morda tagħna, qed nonqsu lill-poplu Malti għawdġi anka fl-iktar ħaġa essenzjali, is-saħħa fil-lokalità. Fiċ-ċentru ċiviku wieħed isib ukoll uffiċċju tal-Jobs Plus fejn impjegata waħda trid taqdi kju ta' nies, inizjattiva li saret biex tressaq dan is-servizz eqreb lejn nies iżda minflok qed twassal għall-ħela ta' ħin lil dawk li jkollhom bżonn. Il-kamp ta' Partit Nazzjonalista daħal ukoll f'diversi ħwienet, minn ħwienet tal-ħelu għall-kafetterija u ieħor tax-xorb, iżda wkoll ħanut b'kunċett differenti fejn wieħed jista' jixtri l-bżonnijiet ta' kuljum, imma fl-istess waqt il-klijenti għandhom ukoll spazju fejn jiklu u jixorbu.